Il-proposta tal-oppożizzjoni dwar il-kompożizzjoni tal-membri tal-Kumitat tal-Istandards fil-ħajja pubblika huwa theddida d-demokrazija u jmur kontra l-Kostituzzjoni. Dan qaluh esperti legali li tkellmu mal-Gazzetta T-Torċa li spjegaw kif il-kumitati fih dan il-Parlament huma maħluqa biex jiffaċilitaw il-Parlament u għalhekk dawn ma jistgħux ikunu kompożiti minn persuni mhux eletti mill-poplu fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. L-istess sorsi spjegaw li apparti li tmur direttament kontra l-Kostituzzjoni, il-proposta tal-kap tal-Oppożizzjoni toħloq aktar problemi, speċjalment marbuta mal-prinċipju tal-privileġġ parlamentari għal persuni li ma ġewx eletti. U għalhekk li ddeskrivew dan il-proċess bħala perikolusu li joħloq konfużjoni hekk kif ibiddel kompletament il-funzjoni naturali tal-kumitati. L-esperti legali li tkellmu mal-Gazzetta T-Torċa innutaw ukoll il-paradoss li toħloq il-proposta ta' Bernard Grech minħabba li din qed titlob li l-Parlament juri sfiduċja fih innifsu u l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti u anke jfisser li jitneħħa dritt tal-Parlament li jirregola l-membri tiegħu stess. Il-Kumitat illum u ċar ħafna li qed jaħdem jgħid wieħed mis-sorsi li tkellmu mal-Gazzetta fl-isfond li anke l-Oppożizzjoni kienet ivvutat favur il-kompożizzjoni preżenti tal-Kumitat Parlamentari. Hawn ġiet innutata n-nuqqas ta' garanzija fuq persuni mhux eletti mill-poplu, hekk kif xejn ma jindika li dawn ma jistgħux xorta waħda jkunu politikament motivati fid-deċiżjonijiet tagħhom. Ġie nnutat ukoll li fil-waqt li l-membri parlamentari jwieġbu għall-poplu, mhuwiex ċar li min se jwieġbu persuni terzi. Din il-proposta mill-Oppożizzjoni ġiet wara attakki kontinwi fuq l-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia li ma attakk kompla anke l-ħadd minn ħatem Beppe Fenekadami Kevin Kassar. Fis-Sunday Times Kassar li ma nġabarx meta fl-aħħar elezzjoni ġenerali ħareġ mal-Partit Nazzjonalista kompla jattakka x-xogħol tal-Speaker b'attakki personali u saħansitra sejjaħlu partiġjan u bla onur. Dan apparti li jattakka wkoll lill-Prim Ministru.